Ġimgħa li tkun mistennija minn eluf ta' studenti minn istituzzjonijiet varji, hekk kif l-ITS fl-MCAST kif ukoll fl-Università ta' Malta bdiet sena akkademika ġdida. Apart il-bidu ta' sena akkademika ġdida matul din il-ġimgħa issir ukoll il-Freshers Week fuq il-kampus tal-Università, avveniment li jkun mistenni minn eluf ta' studenti. Il-Freshers Week huwa opportunità sabiex l-istudenti l-ġodda jaraw x'opportunitajiet hemm fis-suq tax-xogħol li jkunu marbutin mal-istudji tagħhom, kif ukoll opportunità biex jintaqgħu mal-għaqdiet studenteski. Dan fil-waqt li l-Freshers Week huwa utli wkoll għal kumplament tal-istudenti li qed ikomplu bil-korsijiet rispettivi tagħhom fid-diversi fakultajiet li hemm fl-Università ta' Malta. Matul din il-ġimgħa fuq il-kampus ikun hemm ukoll mużika u diversi kompetizzjonijiet, elementi li jkomplu jagħtu l-ħajja lil Freshers Week. It-tema magħżula għas-sena akkademika ta' din is-sena hi Do Not Be Afraid to State Your Mind. Bir-rettur tal-Università ta' Malta l-Professur Alfred Vella jistqar li l-istudenti għandhom isemmaw leħinhom fis-soċjetà mingħajr ebda biża għaliex l-istudenti huma l-futur tal-pajjiż. Fiċ-ċerimonja inawgurali ta' din is-sena akkademika r-rettur qal li dan huwa żmien kruċjali għal kull student għaliex matul l-istudji tagħhom fl-università jgħaddu minn trasformazzjoni. Intant din is-sena ingħaqdu madwar 5,000 student mal-Università ta' Malta biex bekk issa t-total ta' studenti qabeż 12,700. Dan apparti li din is-sena issieħbu wkoll studenti internazzjonali minn madwar 9 pajjiż differenti.